paċi u ġid ħbib tiegħi. Ħbib, din il-karta tal-flus, x'valur għandha? Ekku, qed tajjeb. Il-valur tagħha huwa ta' 20 euro. Issa. Din il-karta tal-flus mafuġa. X'valur għandha? Qed tajjeb ukoll. Il-valur baqa' l-istess ta' 20 euro. Kemm meta kienet ġdida u meta issa hija mafuġa. Ħbib tiegħi, tant ieħor il-mulej Alla tagħna. Lienna jħobna kemm meta nkunu tajbin, imma wkoll meta nkunu ħżiena, kemm meta nagħmlu t-tajjeb u kemm meta nagħmlu il-ħażin, xorta jiqpa' jħobna. Il-mulej Alla tagħna ma jreġġax lura id-doni tiegħu li kunta. Alla ma joqgħodx jilab meta jagħtina xi ħaġa, jagħtilna għal dejjem, issa sta għalina jiddependi minna jekk nibżgħux għaliha jew le. U din il-ħaġa se narawha f'dan it-tielet ħadd tal-Għid. Naraw kif Pietru bit-tliet stqarrijiet ta' imħabba li huwa għamel lil Ġesu reġa' irreabilita ruħu għalli kien. Xi tfisser tirreabilita ruħek? Li tirreabilita xi ħaġa hija li treġġaħħa għalli kienet, għall-forma li kienet, bħal meta ngħidu xi ħadd jikser idejh jew saqajh u wara li jkun għamel xi siġġimat fil-ġibs permezz tal-fiżjoterapija, wieħed jerġa' għalli kien. Il-mulej Alla tagħna illum se jurina permezz ta' Ġesù kif lil Pietru rriabilitah ġabu għal kif kien qabel. Tiftakru meta Pietru għamel stqarrija sabiħa fuq Ġesù, meta Ġesù għal l-apostli x'jgħidu n-nies li qubin il-bniedem. Imbagħad qabeż Pietru għallu inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesù għallu ħini int Ximun bin Ġona, propju reġa' tagħ wara il-fawl li kien għamel, wara li ċaħdu tliet darbiet li ma kienx jafu, reġa taħ dik lena li kellu qabel. Dik lena li għallu Ġesù li għandu ħini int Ximun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smewwiet. U għalhekk bl-istqarrija tiegħu ta' mħabtu lil Ġesù, allura reġa mhux biss ħa dik lena li kellu qabel, imma Ġesù raġa konfermalu il-mandat is-seta li kien tagħ. Għax kif għattilkom fil-bidu, Alla ma jreġġax lura id-doni tiegħu. U kien qallu lil Pietru wara dik l-istqarrija, qallu Pietru fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi, jiġifieri taħ l-infitaħ tas-saltna tas-sema. Għamlu f'kelma waħda għamlu l-ewwel Papa. U għalhekk f'dan il-ħadd li ġej sejr in-nies isimgħu il-Ġesù jerġa' jikkonferma minkejja il-falliment ta' Pietru, minkejja id-dnub ta' Pietru, reġa' taħ dik is-seta' li kien wegħdu. U Ġesù x'qallu? L-ewwel qallu ira l-ħrif tiegħi, imbagħad qallu itma' in-naċ tiegħi. Jiġifieri rid jgħidlu l-ewwel ħu ħsiebhom bħala issa il-kap tal-Knisja, imma mbagħad ukoll itmaħħhom, jitmaħħhom biex bil-kelma ta' Alla u bl-Ewkaristija ħbib tiegħi. Għalhekk jew nagħmlu l-qalb lasab ħniena Pietru wara dak il-fawl kbir li jagħmel, wara dak id-dnub kbir li jagħmel, allura aħna wkoll iva mela le wara li nkunu weġġajna l-qalb ta' Alla, Alla ma joqgħodx iżomm fil-komma, ma joqgħodx iżomm f'qalbu għalina, imma bħal Pietru li jagħmel huwa biss li jerġa' jagħtina t-tama, li ma naqtawx qalbna li minkejja li nkunu waqajna fid-dnub, Alla għandu l-ħila jekk inħalluh iqajjimna mid-dnub tagħna. Ħalli ngħixu tassew bħal Pietru
ħenjien. Jekk nagħmlu dan, il-mulehbib jagħtina islim. Tislijiet mill-Knisja tagħna hawnhekk mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja. Paċi u ġid ħbib tiegħi. Saħħit bħal dejjem, stay safe. U kunu mbirkin.